Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. Il-11 disċiplu telqu lejn il-Galilija u marru fuq il-muntanja fejn kien ordnalhom Ġesu. Kif rawh inxteħtu qudiemu għalkemm xi wħud iddubitaw. Ġesu resaq ikellimhom u qalilhom li natat kull seta fis-sema u fl-art. Morru mela. Għamlu disċipli mill-ġnus kollha u għamduhom fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. U għallmuhom iħarsu dak kollu li ordnajtilkom jien. U wara jiena magħkom dejjem sal-aħħar ta' żmien. Din il-kelma eżistijaj li tagħlaq l-eluq tal-Evanġelju skont San Mattew li l-Knisja anke tħabbarilna fil-festa tal-tluħ tal-mulej fis-sema tal-glorifikazzjoni tiegħu. Hija kelma li lilna tista' tispirana ħafna mill-puntu di vista anke ta' Knisja li trid toħroġ tevanġelizza. Eżistijaj. L-ewwel ħaġa li naraw li Ġesu ma jitlax is-sema biex ngħidlek u l-inna jatina missjoni huwa jitlaq lem u aħna nagħmluha mingħajru. Le, eżistijaj. Ġesu jitla' s-sema u jibqa' magħna. Ġesu jibqa' jkompli l-missjoni tiegħu fil-Knisja, mhux b'mod li jidher, imma Ġesu biex ngħidlek jinħeba wara l-Knisja. Waqt li qed jgħidilna morru, qed jgħidilna jiena magħkom dejjem u sal-aħħar. Allura din hija mhix Ġesu jitla' s-sema li telaqna. Ġesu għamlinna din il-weda jiena magħkom dejjem u sal-aħħar. Kemm għandna bżonn aħna nigranfaw ma' din il-weda tal-Emanuel, il-Vanġelu ta' Mattew jibda u jalaq b'din il-preżenza tal-amana. Nistgħu ngħidu li l-Bibja eżistijaj hija ktieb li jdur madwar il-preżenza tal-Alla u kif il-poplu jgħix fil-preżenza tal-Alla. Jekk imorru fit-ktieb tal-Ġenesi, naraw illi il-bniedem maħluq fl-Eden u Alla f'komunjoni miegħu jippassiġġa fil-ġnien. Jekk imorru eluq il-Bibja, il-ktib tal-Apokalissi, naraw l-Ispirtu u l-Arusa l-Knisja jgħidu Ġesu ejja Maranatha, jikorbu għal-preżenza tal-Alla waqt li Alla huwa fiċ-ċentru ta' Ġerusalemme l-ġdida, ġifieri s-semma pajjiżna fejn Alla huwa kollox f'kollox. Il-preżenza tal-Alla hija kontinwament magħna eżistijaj. Aħna rridu nitalmu ngħixu qatt ma ninsew din il-preżenza ta' Alla magħna. Dejjem u sal-aħħar. Kemm għandna bżonn aħna nkunu nistafidi eżistijaj. Anke meta naraw il-Knisja għaddejja mill-maltempati, meta naraw id-dinja għaddejja minn taqlib kbir, meta naraw ċirkustanzi li aħna stess ma nistgħux nifhmu fil-ħajja personali tagħna. Meta xi drabi naraw realtajiet fejn donnu x-xitan joħroġ rebbieħ, fejn donnu l-ħażen qiegħed isaltan. Aħna ma ngħixux bil-fatti. Aħna ngħixu bil-fidi. U l-fidi eżistija jgħidilna San Pawl ir-Rumani kapitlu 10 vers 17 hija mibnija fuq is-smigħ tal-kelma u l-kelma ta' Kristu. Mela aħna l-fidi mhix inħossu, il-fidi mhix naraw, il-fidi mhux il-fatti x'jgħidulna, l-fidi hija l-kelma tal-Alla x'tgħidilna. U Ġesu qalilna jiena magħkom dejjem u sal-aħħar. Meta int tħossok waħdek, il-mulej huwa miegħek. Meta tħoss li l-Knisja donna waħedha, il-mulej huma l-Knisja. Meta tħoss li d-dinja donna Alla telaqa mhijiex hekk, Alla huwa magħna. Eżistijaj. U din hija kelma li aħna rridu ngħixuha. L-ewwel ħaġa li dal-Vanġelu jagħtina illi Alla huwa magħna. Ġesu magħna dejjem u f'kollox u sal-aħħar. M'hemmx mument meta l-mulej mhuwiex mal-Knisja. U allura nqogħdu attenti li nevitaw kliem negattiv eżistijaj. Kliem li mhux ispirat mill-fidi, kliem taħt il-qalb, kliem li donnu juri li hekk isu l-mulej mhuwiex mal-Knisja tiegħu. Nevitaw dat tip ta' diskors għax mhux kliem li ħirex mill-fidi. It-tieni ħaġa tal-Vanġelu jagħtina eżisti li Ġesu jagħti lill-Apostli, jagħti l-missjoni l-Apostli taħt żewġ aspetti partikolari hawnhekk naraw. Meta huma 11 u mhumiex 12. U meta uħut minnhom jiddubitaw fih. Hekk jgħidilna darilhom imma uħut minnhom iddubitaw. Ġesu jagħti dil-missjoni lill-Apostli u lill-Knisja fi stat mhux ta' perfezzjoni.
Mhumiex 12 maquda fl-imkien, Mattija għadu mhux magħhom, in-numru 11 ifisser komunità mkisra. Mhix komunità maquda, 12 li għażel Ġesu. Hija mkisra bejniethom, mhumiex maqudin, u fl-istess ħin il-fidi f'Ġesu bħala komunità mhijiex fidi sieħa. Uħud minnhom jgħidilna l-Vanġelu iddubitaw. Interessanti, Ġesu jagħti din il-missjoni il-dil komunità illi kemm fir-relazzjoni ta' bejniethom huma mkisrin u anke fir-relazzjoni mal-Alla huma mkisrin bid-dubji. Ġesu hija meravilja, ma jażilx nies oħrajn. Jażel lil dawn li bejniethom għadhom mhumiex maqudin b'mod perfett u li għadhom jiddubitaw fih. Lil dawn Ġesu jagħtihom din il-missjoni. Eżisti dawn huma żewġ karatteristiċi li xi drabi anke llum il-ġurnata fil-Knisja ta' żminijietna, fil-komunitajiet, fl-ordnijiet reliġjużi, fil-provinċi, fid-djoċesi, fil-parroċċi, insibuhom. Nuqqas ta' għaqda, 11 komunitajiet li huma mkisrin, mifruda, raġunijiet differenti, u nuqqas ta' fidi li nsibu anke f'Ġesu, fil-Knisja tal-lum eżisti. Imma Ġesu ma jeżilx knisja oħra, Ġesu ma jwarrabx il-Knisja tiegħu. Ġesu jibqa' jdur lehom il-mażulin tiegħu kemm sabiħa, kemm hu sabiħ dan Ġesu tagħna eżisti. Li jibqa' jdur lejna, jibqa' jażilna minkejja tkissir li aħna jista' jkollna fina fir-relazzjoni miegħu u bejnietna. Ġesu jibqa' jażel il-dil komunità. U din għandha tkun ta' tama jekk waqt li qed nisimgħu it-tħabbira ta' dan il-Vanġelu. Jekk forsi inti l-parroċċa tiegħek għaddejja minn żmien jibes kellkom xi firdiet, xi skandlu. Jekk forsi tħoss li l-provinċja tiegħek, il-komunità tiegħek, il-prayer group tiegħek u hekk. U jekk tħoss li int m'għandekx il-fidi sħiħa, forsi inti kritika l-kappillan tiegħek, il-qassis tiegħek, il-lider tiegħek li m'għandux fidi, jew tħoss li int għandek fidi iktar minnu. Jew tħoss li int għandek fidi inqas u qed tibża li tħalli l-mulej użak. Il-mulej verament meta kien tolbuh fil-qudies tħarreġ lejn il-fidi tagħna, ma l-fidi tal-Knisja tiegħek, il-fidi tal-Knisja b'mod wiesa'. Eżisti. Hekk verament għandna x'ma naqtawx qalbna, verament u Evanġelju għamlilna kuraġġ il-mulej. Li jekk anke dejjem minn dan it-tkissir Alla jibqa' jużana, jibqa' jħares lejna. Aħna nibqgħu l-għażla ta' Alla, kemm sabiħa, hekk jew nagħmlu kuraġġ ma narmux lil nfusna eżisti. Il-kelma tal-Alla tal-Vanġelu kompli jiddinna mela l-ewwel rajnek li huwa Vanġelu ta' preżenza tal-Alla u Vanġelu tal-preżenza tal-mulej ma' komunità li hija b'xi mod dajfa li b'xi mod hija mkisra, però t-tielet ħaġa hija komunità li tistrieħ fuq il-qawwa u l-awtorità ta' Ġesu u mhux fiha nfisha. Lili ingħatat kull seta' fis-sema u fl-art. Mela aħna rridu nifhmu eżisti li aħna qed nistrieħu mhux fuqna nfusna, mhux għax aħna kapaċi bħala Knisja għaliex jien bħala saċerdot kapaċi, le, imma jiena nistrieħ fuq il-qawwa u fuq is-seta ta' Ġesu. Ġesu huwa ċ-ċentru eżisti. Ġesu huwa ċ-ċentru, Ġesu huwa ċ-ċentru tal-Knisja u biss kull qawwa ġejja minnu, kull awtorità ġejja minnu. U aħna fil-Knisja rridu nirriflettu lil Kristu maħbubin tiegħi. Ġesu għandu l-awtorità fuq ix-xjatin, għandu l-awtorità fuq il-mart, għandu s-seta fil-kelma tiegħu, il-kelma setana tiegħu. Aħna rridu nkunu maqudin miegħu, niddependu minnu u nirriflettu lilu u nħallu lilu jaħdem fina. In-nies il-Ġesu iridu jaraw kif qalu l-Griegi lill-Indrif San Ġwan, nixtiequ naraw il-Ġesu. U Ġesu jibgħatu morru. Dan huwa l-mandat missjonarju. Morru kif Ġesu jgħid anke il-qassis jgħidlilna fl-aħħar tal-Qudiesa, morru fil-paċi ta' Kristu. Ġifieri issa mhux morru b'din il-paċi użuha f'qalbkom, morru f'din il-paċi biex taħtu din il-paċi l-oħrajn, morru huwa mandat missjonarju fl-aħħar tal-Qudiesa sistiji. Għamlu disċipli mill-ġnus kollha, Ġesu ma jagħmilx limitu xi ġens partikolari, il-ġnus kollha, ċe kull bniedem. Alla li tagħti il-grazzja tiegħu il-kull bniedem. U di tiddependi minna. Eżisti. Aħna l-mabawtin, mhux minn ma samax del kelma. Aħna ma nistgħu nċaħdu l-kelma talla minn ħadd.
aħna ma nistgħu nċaħdu l-ħadd minn Ġesu u rridu nħossuha f'qalbna. Kemm nies illum huma mċaħdin minn Kristu għax aħna mbeżżajn, għax aħna ma nisimgħux il-kelma u nobduha, għax aħna nħallu l-kulħadd jaħsibha kif iritu u għax aħna tħanna f'din il-gidba tad-dinja, SSTA, il-gidba tad-dinja ta' żminijietna. Illi kulħadd jaħseb u jemmen li jrid, le, aħna l-insara għandna obbligu ta' mħabba, aħna għandna fardal ma' għaddejna, il-fardal tal-verità, il-verità ta' minna għaddejja ta' xurxin biex inwaslu l-verità ta' Kristu. SSTA. Il-kulħadd. U x'Ġesu xitlobna min-nies li nagħmluhom dixxipli tiegħu l-ewwel. SSTA. Ġesu l-ewwel jgħidilna nagħmluhom dixxipli. Iġifieri ngħinu n-nies jiltaqgħu ma' Ġesu l-ewwel qabel kollox. U nagħlmuhom iva l qalinnaw, imma Ġesu ma jibdix billi jgħidilna l-ewwel morru għalmuhom, l-ewwel għamluhom dixxipli. Għalmuhom kif jimxu warajja, laqgħuhom miegħi u ruhom jien min jien. Ġesu l-ewwel jibda minn din relazzjoni miegħu ta' dixxipulat, u mbagħad f'relazzjoni ta' dixxipli nistgħu nagħlmuhom x'inhu tajjeb, x'inhu ħażin, x'inhu dnub, x'inhu virtù, x'inhu grazzja, x'inhu mal-kmandamenti, ma nibdewx minn dawn l-affarijiet. L-ewwel nibdew mir-relazzjoni, xi drabi hawnhekk fi aħna nisbaljaw. Nibdew mill-ewwel x'inhu tajjeb, x'inhu ħażin, x'inhu dnub, x'għandek tagħmel, x'm'għandekx tagħmel. Le eżisti. Dawk ħafna drabi huma pisijiet li n-nies ma jistgħux iġorru. Aħna dnub ma nistgħu nelbuh f'relazzjoni ma' Ġesu bil-qawwa tiegħu fina u mhux mingħajru. Maħbubin tiegħi li għandna bżonn tant fil-mixja tal-ħajja tagħna. Nagħmluhom dixxipli. Eżisti. U nagħmluhom. Ġesu batna biex nagħmlu eżisti. Il-fidi meta xi ħadd jiltaqa' ma' Ġesu jrid jitwieled mill-ilma u mill-Ispirtu. Kif qalilna Ġesu f'San Ġwan. Nagħmluhom f'isem it-Trinità. Trinità tibqa' s-sinjal tagħna l-insara. Aħna mmarkati mit-Trinità Qaddisa eżisti. U għalmuhom iħarsu dak kollu li ornajtilkom jien. Aħna ma nix inħallu xejn barra milli Ġesu għalinna biex nagħmlu, biex inxandru, biex nagħtu dak kollu li ordnajtilkom jien. U meta dak kollu kollox, it-talb, l-Ewkaristija, il-qrar, x'inhu dnub, x'in is-salvazzjoni. Il-fatt li Ġesu batna nevanġelizzaw il-kol kemm aħna, li batna nevanġelizzaw bis-sinjali għalinna qajmu l-mejtin keċċixjat fejqu l-morda natfu l-imġidmin. Kollox, dak kollu Ġesu batna, mhux nieħdu xi biċċiet mill-Vanġelu, imma l-Vanġelu kollu, il-Vanġelu sħiħ Ġesu batna biex aħna nxandru. Jalla eżistijaj, ekk aħna nkunu fi żminijietna quddiem din il-kelma Alla quddiem dal-Vanġelu ikkebbisna b'din il-missjoni li l-Mulej qed jagħtina anke qed jagħtina fil-fraġilità tagħna għaliex nafu li mhux bil-qawwa tagħna imma bil-qawwa tiegħu li hu l-Ispirtu Santu li aħna lkoll irċevejna fil-mamudija u l-griżma tal-isqof. Jalla bil-qawwa tal-Ispirtu ngħixu dil-kelma u nkunu evanġelizzaturi, missjonarji kull fejn il-Mulej joħodna fi żminijietna fid-dinja tal-lum.